Is-sena 2021 kienet waħda rekord għall-Infrastructure Malta bit-tlestija ta' proġetti maġġuri li jinkludu l-Marsa Junction flimkien mal-Mini ta' Santa Luċija u l-proġett ta' Central Link fost oħrajn. Proġetti li bkollox jammontaw għall-investiment totali ta' 200 miljun euro. Barra minn hekk il-proġetti fit-toroq residenzjali matul is-sena kienu laħqu wkoll numru rekord dan wara tlestija ta' aktar minn 200 triq kif spjegalna l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Fredrika Zoppardi. Kellek ukoll toroq residenzjali li anke din is-sena wkoll kienet sena ta' rekord. Sena ta' rekord għax saru aktar medja ta' aktar minn 4 toroq fil-ġimgħa. Biżna 200 triq din is-sena. Zoppardi sit jgħid kif barra toroq residenzjali matul is-sena Infrastructure Malta lestiet mit triq rurali li għalkemm dawn mhumiex daqshekk frekwentati minn bosta huma importanti ħafna għal dawk il-bdiewa u nies oħra li jagħmlu użu minnhom ta' kuljum. Ma naqsux ukoll il-proġetti ambjentali bħal dawk ta' tħawwil texieren teluf ta' siġar f'Benajsa u l-imsida fost l-oħrajn, ħidma li saret m'entitajiet differenti. Proġetti oħra li tlestew inkludew ukoll triq l-Erixen fir-Rabat fejn mhux biss sar xogħol strutturali iżda kumpliment għal madwar bil-ħolqien ta' Belvedere. Matul dan iż-żmien ta' festi xorta ser jibqa' għaddej ix-xogħol, speċjalment fuq proġetti li x-xogħol fuqhom ma jistax jieqaf. Dawn jinkludu proġetti marittimi kif ukoll proġetti oħrajn li jgawdu mill-eluq tal-iskejjel biex bekk jitnaqqas l-inkonvenjent. Meta mistoqsi dwar ser ikun ix-xogħol tal-Aġenzija matul is-sena 2022, il-Kap Eżekuttiv innota kif bosta proġetti ser jaraw progress sostanzjali fosthom il-proġett ta' Shore to Ship fil-Port il-Kbir, filwaqt li proġetti oħra mistennija jaraw it-tlestija tagħhom. Bħalissa għaddej xogħol, pereżempju, ftit il-bogħod minn hawnhekk dej l-ajruport. Il-Luqa Junction. Għandna proġetti, għandna l-underpass semmejdu wkoll tal-imrieħ. Dawn huma xogħlijiet li wkoll ser ikunu qegħdin mhux biss jitkomplew ma jkunu qegħdin jitlestew. Fredrika Zoppardi temm jgħid kif il-ħsieb wara kull proġett huwa li jaqqat l-infrastruttura b'mod holistiku fejn ikunu ntiżi biex itejbu l-kwalità tal-ħajja bi prijoritajiet differenti bħal tnaqqis fil-ħinijiet, nuqqas ta' emissjonijiet u aktar sigurtà.